jismi Francesco Grech, minn Għawdex. Issa, bħala studju, bħalissa għaddej l-Università qiegħed nagħmel Masters fit-Taljan u bħala xogħol ukoll qiegħed għalliem l-Iskola ta' San Anton. Nħobb nesperimenta ħafna affarijiet f'ħajti fis-sens ma nħobbx nagħlaq ħafna sewwa u nħobb inżomm ruħi impenjat ħafna. Għawdex tani ħafna billi kien id-dar, ovvjament id-dar tiegħi fis-sens bħal kull dar ta' kulħadd fis-sens. Tik ħafna tik l-affarijiet tal-bidu, l-valuri tal-bidu, eccetera. Għawdex forsi għandu ċertu limiti, sens kif forsi naqra aktar minn Malta minħabba ċ-ċokon tiegħu bħala soċjetà, eccetera. Imma ukoll f'sens joffri lek esperjenza differenti ħafna minn Malta. Tik esperjenza aktar ta' ħsieb forsi. Tkun Malta, f'sens issa li bdejt naħdem Malta, jisom dawk il-momenti ta' skit u silenzju huma aktar diffiċli ssib. Nemmen li kull bniedem għandu jsib ftit ħin għalih innifsu f'sens waħdu, sewa f'sens bla ħadd, bla xejn, jista' jkun kważi ġo vacuum. Il-kitba tiegħi l-hawnhekk għadha żgħira fis-sens li isa qiegħda f'direzzjoni imma trid tissoda dik id-direzzjoni f'sens ma nistax ngħidlek definixxi l-kitba tiegħi b'mod definit. Il-mużika isa dejjem preżenti, ma tkunx preżenti fiżikament fis-sens ma tkunx qed nismagħha ma jekk ngħidu aħna jekk neħel sewwa fil-kitba nisma' l-mużika forsi nispira ruħi b'ċertu mod. M'iniex kapaċi nisma' l-mużika u nikteb. Taħżiż għeni f'diversi modi. L-ewwel nett l-aktar naħseb mod interessanti huwa li ltqajt ma' awturi li għadhom jisom fil-proċess tiegħi f'sens u skoprejt ukoll f'sens x'huma l-idejat tagħhom eċċetera, u influenzajna l xulxin ukoll f'sens dan l-aspett jiġifieri le dak l-ewwel punt verament interessanti. It-tieni punt li tiskopri modi differenti ta' kitba, forsi meta tikteb waħdek tibqa' mwaħħal ma' dak l-istil jew l-ġeneru li inti komdu bih. Sens ma tipprovax tesperimenta ġeneri u tipi differenti. Ora fil-waqt li waqt is-semestru ta' taħżiż provajna nesperimentaw ġifieri minn kollox letteralment. Sens minn kien komdu pereżempju iktar il-poeżija, esperimenta l-proża, minn kien komdu iktar il-proża, esperimenta l-poeżija.